Meta ġie arrestat l-Albaniż Daniel Muka instab liebes ġiżirana li tixbaħ ħafna lil dik li kien jilbes Christian Pandolfino. Hekk spjega l-Ispettur James Gregg kif bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda brabta mal-każ kontra Daniel Muka li qed ikun mixli bil-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'darhom f'Taslima. Huwa qed ikun akkużat ukoll b'serq ta' deheb u oġġetti li l-valur tagħhom jaqbes l-2300 li kellu fil-possess tiegħu arma tan-nar mingħajr il-permessi neċessarji u li jagħmel użu minn vettura misruqa. L-Ispettur Gregg spjega kif fit-18 ta' Awwissu Christian Pandolfino kien irritorna lura d-dar għal ħabta tal-10 u 10 minuti. Fl-10 u 13 minuta deret vettura bajda tal-għamla Volkswagen Tiguan li bdiet iddur mal-blokka. Spjega li xut li kien qiegħed ipejjeb fuq il-bejt ta' daru fl-istess triq irrakkonta mal-pulizija li huwa kien ra żewġ persuni joħorġu minn ġol vettura li waqfet fil-kantuniera u dawn resqu lejn id-dar tal-vittmi. Stqar li xut qalilhom li wara li nstemaw l-isparaturi ħareġ mid-dar wieħed mill-aggressuri u resaq lejn il-karozza. Hawnhekk it-tielet persuna ħarġet ukoll mill-karozza u daħlet fid-dar. Ftit wara ħarġu mid-dar basket żgħir iswed b'xut ieħor pajżan rom joħarbu minn fuq ix-xena tar-reat bl-istess vettura bajda bil-pjanċi JET 082. Il-pulizija rat li dawn il-pjanċi kienu jintużaw ukoll fuq il-karozza tal-għamla Peugeot 107 għalkemm oriġinarjament kienu ta' karozza Seat Cordoba. L-Ispettur kompla jgħid kif meta daħlu fid-dar sabu lil Christian Pandolfino mejjed fl-intrata tad-dar li besbiss għal sitta taħt u lil Ivor Maciejowski mejjed fis-sular ta' fuq. Spjega kif kollox ġew sparati 6 tiri, b'5 minnhom jolqtu lil Pandolfino u tir ieħor qatel lil Maciejowski. Fil-fatt il-pistola sollevata waqt l-arrest ta' Daniel Muka kienet tal-għamla Glock u kien fiha 11 balla fil-magazzin. Din kienet indikattiva kif kollox il-magazzin ta' din il-pistola jieħu 17 balla. Dwar il-vettura użata fir-reat, l-Ispettur spjega li din kellha saqaf panoramiku u għalhekk se tittinara faċilment fuq il-kameras tas-sigurtà. Stqar li bil-filmati baqgħu jsegwa sal-akkwati tal-Isptar San Luqa biex imbagħad fil-21 ta' Awwissu instabet f'parkeġġ ftit il-bogħod. Fil-karozza nstabu bost oġġetti li jorbtuha max-xena tar-rejat, fosthom ingwanti, parrokka, ħwejjeġ li kienu lebsin il-persuni li wettqu d-delitt u żewġ armi tan-nar fit-tizzi. Sabu wkoll flokk kaħlani mċappas bid-demm. Mit-testijiet forensiċi nstab li d-demm huwa dak tal-vittmi, filwaqt li fuq il-flokk instabu traċċi tad-DNA ta' Daniel Muka. Dan filwaqt li fil-vettura wkoll instabu traċċi tal-marki ta' swaba ta' Muka. Iċ-ċavetta ta' din il-vettura instabet vettura oħra ta' tip Peugeot 207 li kienet mikrija ant Muka u li instabet f'parkeġġ f'San Ġiljan magħruf bħala l-Barriera. L-Ispettur Gregg kompla jispjega kif mill-kameras tas-sigurtà it-tliet persuni dieru ħerġin bil-mixi mill-parkeġġ biex imbagħad baqgħu niżlin lejn il-marina tal-Imsida u waqfu fuq bus stop. Hemmhekk wieħed mit-tlieta der dieħel ġo ħanut tal-ikel u jkellem impjegat. Is-Surġent Josef Ġerada fix-xhieda tiegħu spjega li meta staqsa lill-impjegat x'kien qallu Muka u spjegalu li dan staqsih għall password tal-Wi-Fi tal-istabbiliment. Spjega kif huma telqu b'taxi tat-tip Seat Arona li kienet tajjat lit-tielet suspettat Jesper Christensen. Ritratti ppreżentat fil-qorti juri li 3 suspettati fuq il-bus stop. Hawnhekk Daniel Muka jidher li kien liebes bħal faxxa mal-minkeb, xi ħaġa li l-pulizija fl-Assa tal-Belt qalu li nnotaw li l-Muka liebes l-istess faxxa meta kien imur jiffirma skont il-kondizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti. Fuq l-arrest ta' Muka l-Ispettur Gregg spjega li daħletilhom informazzjoni li persuna twila kienet deret tiftaħ katnazz u tidħol f'dar biba ħdar fil-Florjana. Wara jiem tasses id-dar, il-pulizija stabiliet li fija kien qed joqgħod xi ħadd u hemmhekk għamlet ir-rejd li wassal għall-arrest tas-suspettat ewlieni. Minn fuq il-post ġew sollevati papoġġ bil-qiegħ imċappas bid-demm, numru ta' mobiles, 2 laptops, pendrive, ġiżirana u 2 tiċriket fost l-oħrajn. Il-qorti semet kif waqt l-arrest Muka kien liebes ġiżirana li tixbaħ ħafna lil dik li kellu Christian Pandolfino. Għal dan il-familjari preżenti irreġixxew iddisgustati. L-Ispettur spjega wkoll kif minn investigazzjoni li saret fuq il-mobile ta' Muka jidher li dakinhar li seħħ id-delitt
Il-mobile inqabad mill-antenna ta' Portomaso fi 8:22 minuta, hemmhekk intefa' u reġa' nxtiel wara li seħħ id-delitt fil-11:24 minuta, Rib Lukanda fil-Gżira.